Pascalino ċefaj ta' 42 sena miż-Żebbuġ ingħata l-ħelsi mill-arrest wara li allegatament ħebb an-neputi tiegħu b'minġel fil-qorti ta' Għawdex li fetħet b'urġenza tlieta filgħaxija. ċefaj ġie akkużat li weġġa ħafif l-neputi tiegħu għeddu li kaġunalu biża ta' vjolenza kontrih. Fl-istess waqt il-prosekuzzjoni xlietu li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsi mill-arrest fuq każ ieħor. Il-Maġistrat Simon Grech laqgħet it-talba l-ħelsi mill-arrest u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur in-neputi. Fil-passat ċefaj kien inbagħat il-ħabs wara li tadaq it-taqarma lir-raġel fabla tal-qorti u jipprova jattakka maġistrat f'okkażjoni oħra. Sejf Edin Bonavija ta' 18 il-sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat b'serq aggravat u dim il-qorti ġi spjegat kif iż-żagħżugħ allegatament seraq basket ta' koppja barranija b'żewġ mowbajs li jiswew madwar 1000 euro kull wieħed. Intqal ukoll kif l-akkużat għala xi daqqiet minn ċinis li rawh iwettaq dal-allegat serq, ħaġa li rat ukoll il-kundanna tal-Maġistrat. Il-prosekuzzjoni xlietu li insulta l-pulizija li kiser il-kundizzjoni tal-ħelsi mill-arrest u anke li rreżista l-arrest. Żagħżugħ ta' 22 sena mill-Ħamrut poġġa taħt ordni ta' probation għal sentejn wara li jammetta li għeddet fajla wara li telqitu. Fil-qorti ġi spjegat li dan il-każ seħħ f'Awwissu tas-sena li għaddiet meta iż-żagħżugħ bat messaġġi ta' theddid. Il-Maġistrat saħħet li fil-waqt li lat li jagħmel ir-raġel huwa kundannabbli ma ħassitx li għandha tibatu l-ħabs.